Inkomplu naqraw mill-ktieb tal-Ġenesi il-ġrajja dwar Noe u d-dilluvju li seħħ fi żmienu. Ġenesi kapitlu 6, 7, 8 u 9 għandna l-istorja kollha għal min jixtieq imur id-daru jaqra u jieħu d-dettalji kollha. Nieħu siltiet minn kapitlu 7 u siltiet minn kapitlu 8. Nibdew minn kapitlu 7 vers 11. Fis-sena 600 ta' ħajjet Noe fit-tieni xahar fi 17 il-jum tax-xahar, dakinhar inkisru lejjun kollha ta' qiegħ il-kbir u nfetħu bwieb is-sema. U x-xita niżlet fuq l-art għal 40 jum u għal 40 lejl. Dakinhar sewwa daħal Noe u Sem u Ħam u Ġafet u liet Noe u mart Noe u 3 nisa ta' wliedu magħhom fl-arka. Huma u kull bima skonġensa u l-bejjem kollha skonġenshom, kull ħlieqa titkaxkar fuq l-art skonġensa u kull asfur skonġensu kull tajra skonġensa u daħlu għand Noe fl-arka 2 minn kull laħam li fiehem nifs il-ħajja. U dawk li daħlu raġel u mara minn kull laħam kif kien ordna Alla lil Noe u l-mulej sakkar wara Noe. U dam id-dilluvju 40 jum fuq l-art u żdiedu l-mijiet u refgħu l-arka u qolit il-fuq mill-art. U l-mijiet ħakmu kotru qatih fuq l-art u l-arka kienet tom fuq wiċċ l-ilma. U l-mijiet ħakmu qatih fuq l-art u l-muntanji għoljin kollha li kien taħt is-sema kollu inksew. 15 driħ il-fuq għolew l-mijiet, ksew l-muntanji. U kull laħam li jitħarrek fuq l-art miet. Sewa safar, sew bejjem u bejjem selvaġġi kull ħlieqa li titkaxkar fuq l-art u kull bniedem. Kull min kellu nifs il-ħajja fim nifsejh, kull min jgħix fuq l-art nixfa miet. U kull ħaġa ħajja li kienet fuq wiċċ l-art inqerdet, sew il-bniedem sew il-bejjem u l-ħwejjeġ kollha jitkaxkru la safar tas-sema kollha nqerdu mill-art u Noe biss baqa' ħaj u dawk li kienu miegħu fl-arka. U l-mijiet ħakmu fuq l-art għal 150 jum. Kapitlu 8 vers 1. U Alla ftakar f'Noe f'kull ħaġa ħajja u l-bejjem kollha li kienu miegħu fl-arka u Alla għamel li jgħaddi rieh fuq l-art u bdew jonqsu l-mijiet. U lejjun tal-qiegħ u l-bwieb tas-sema ingħalqu. U waqfet ix-xita mis-sema u l-mijiet reġgħu lura lill-art mill-art kull jum u wara li għaddew 150 jum l-mijiet naqsu. U l-arka strieħet fis-7 xahar fi 17 tax-xahar fuq il-muntanji ta' Ararat. Vers 13. U ġara fis-sena 601 fl-ewwel xahar, fl-ewwel jum tax-xahar, li l-mijiet nixfu mill-art. Noe neħħa latu tal-arka u ħares wara wiċċ l-art kien niexef. U fit-tieni xahar fis-27 tax-xahar l-arka kienet nixfa. U Alla kellem lil Noe billi qallu: oħroġ mill-arka int, martek u wliedek u n-nisa ta' wliedek miegħek. Oħroġ miegħek kull ħaj li hemm miegħek minn kull laħam sew tjur u sew tal-bejjem u kull ħlieqa li titkaxkar fuq l-art biex jiżedu fl-art u jnislu u joktru fuq l-art. U Noe ħareġ u wliedu u martu u nisa ta' wliedu miegħu u kull bima u kull ħlieqa li titkaxkar u kull asfur u kull ma jitkaxkar fuq l-art skonġenshom ħarġu mill-arka. U Noe bena altar lil-mulej. U ħa minn kull bima safja u minn kull tajra safja u ħaraqhom fuq l-artal. U l-mulej xamri ħadd fuq il-mulej qal f'qalbu: ma nerġax nisħet l-art minħabba l-bniedem, għax il-ġibda ta' qalb il-bniedem hi ħażina sa minn żożitu. Lanqas ma nerġa' iżjed nolqot kull ħlieqa ħajja bħalma għamilt. Kemm iddum l-art, żrieħ u ħsad, bart u omma, sajf u xitwa, nar u lejl ma jedewx. Amen. L-aħwa tolbu għalija waqt li nkun qiegħed xandar il-kelma tagħna. Il-ġraja storika tad-dilluvju li ġara fi żmien Noe li seħħet madwar 4500 sena ilu
timmarka avveniment storiku ta' importanza kbira fl-istorja tal-fidwa, fl-istorja tas-salvazzjoni. Id-dilluvju huwa testimonjanza l-ewwel nett tal-ħażen tal-bniedem. Huwa wkoll testimonjanza tas-sabar u tal-ġustizzja ta' Alla. Kif ukoll tal-grazzja u l-fedeltà tiegħu kif se naraw. Li se nagħmlu dalgħodu se nittawlu fil-qosor ħafna. Lura għal dak li ġara fil-passat biex nitalmu ngħixu sew illum. Għaliex din l-istorja hija twissija lill-bnedmin kollha. Hija wkoll stedina lill-bnedmin kollha. U għalina li nemmnu hija ta' inkoraġġiment kbir meta naraw il-fedeltà tagħna. Mela, x'kien ġara? Kienu għaddew madwar 1500 sena jew iktar minn żmien Adam u Eva, il-popolazzjoni tal-bniedem kibret. U mal-bniedem kiber ukoll il-ħażen u d-dnub. Infatti tant kiber il-ħażen li Alla fil-ġustizzja tiegħu iddetermina illi jeqret l-umanità il-bniedem minn wiċċ l-art. U peress illi l-bniedem kien magħmul biex jieħu ħsieb l-art u l-bejjem, il-bejjem ukoll laqtuha mal-bniedem. Bi grazzja Alla għażel bniedem, raġel, Noè. Grazzja, mhux għax kien aħjar minn ħadd ieħor, imma Alla wera ħniena miegħu. U l-ħniena u l-ħidma tal-grazzja f'dan ir-raġel tidher anke mill-karattru tiegħu. Kien bniedem ġust, kien bniedem li jafda li jemmen f'Alla. Permezz ta' Noè Alla ried illi jeħles lid-dinja, jeħles irrid ngħid lilu, lill-familja tiegħu, u par minn kull annimal u għasfur u għasafar differenti biex wara d-dilluvju jerġgħu biex ngħidlek jirripopolaw id-dinja. U qallu biex jibni arka. Bastiment enormi. Biex niftehmu il-qies ta' aircraft carrier ta' żmien it-tieni gwerra. U Noè obda u bida jaħdem u dam 100 sena biex lestih. U meta lesta, Alla daħħal in-Noè l-familja u l-annimali fl-arka u bdew l-ilmijiet tad-dilluvju. Minn żewġ sorsi. Mis-sema, 40 jum ta' xita, imma primarjament minn l-art stess. Infaqgħu il-qiegħan tal-art u ħareġ ilma u l-livell tal-ilma beda jola. U naturalment l-arka bdiet ton fil-wiċċ tal-ilma u dam. Meta mbagħad għeda l-ilma u l-ilma beda jonqos għaliex kif jgħidilna fis-Salmi olew il-muntanji u niżlu l-widien. Ġifieri attività seżmoloġika fil-qiegħ tad-dinja, jolew il-muntanji jinżlu l-widien, l-ilma beda jitbaxxa sakemm l-arka sabet ruħha fl-art mill-ġdid x'imkien fuq il-muntanji ta' Ararat fit-Turkija, fejn illum hemm it-Turkija, u sena wara, iktar minn sena wara li beda id-dilluvju, Noè seta joħroġ u l-familja tiegħu u l-annimali biex tibda biex ngħidu hekk bidu ġdid għad-dinja biex kemm il-popolazzjoni tal-bnedmin u tal-annimali u l-asafar u l-annimali l-oħra jerġgħu jirripopolaw id-dinja. Meta ħareġ mill-arka Noè għamel sagrifiċċju lil Alla u dakinhar Alla għamel weda solenni ma' Noè illi ma jerġa' qatt jarra id-dinja kollha permezz ta' dilluvju. X'nitalmu minn din l-istorja? X'nitalmu minn din il-fatt, din il-ġrajja storika? Diversi ħsibijiet. L-ewwel nett il-ħażen tal-bniedem. Fil-bidunet Alla għamel l-Adam, l-Eva,
għamilhom tajbin, iddeċidew li jirribellaw kontra Alla, iddeċidew li jagħmlu fattihom dinbu, ħasbu li ħajkun All-aħjar tagħhom fil-fatt kien All-ar tagħhom, żeraw iż-żerrija tal-mewt u liedhom midinbin bħalhom għamlu dnub bħal għamlu Adam u Eva. Il-bniedem kiber miegħu id-dnub u tant li Alla ħares lejn il-bniedem u qal jissobbija li għamilt il-bniedem u determina li jeqret kollox. Alla ra li l-ħażen tal-bniedem kien kbir fuq l-art. Kbir. U kull xewqa tal-ħsibijiet ta' qalbu kienet dejjem ħażen biss. Laħwa, min minna jevalwa l-ħażen tal-umanità b'dan il-mod? Aħna ngħidu iva hemm naqra ħażen, hemm ħafna tajjeb, hemm il-ħażen, hemm ftit tajjeb, ftit ħażin. Laħwa maħniex naraw ċar. Alla fil-qdusija perfetta tiegħu ħares lejn il-bniedem u l-ġudizzju tiegħu fuq il-bniedem, is-sentenza tiegħu hija din. Il-ħażen tal-bniedem kien kbir fuq l-art u kull xewqa tal-ħsibijiet ta' qalbu kienet dejjem ħażen biss. Jkompli jgħid l-art kollha kienet imħasra quddiem Alla u l-art kienet mimlija vjolenza u Alla ħares lejn l-art u wara kienet imħasra għax kull maħluq kien ħassar triqtu fuq l-art. Mimlija kull vjolenza, tajli ankellu, iva ankellu. Tafu li f'din is-sena, kull sena, huwa kkalkulat li jsir bejn 40 u 50 miljun abort. Dak ifisser li kull sekonda li qed tgħaddi edha tinqatel tarbija f'ġuf omma. U oħra, u oħra, u oħra, u oħra. L-art kollha kienet mimlija bil-vjolenza dak iż-żmien u hekk għadha sal-lum. Il-Mulej jiftinna għajnejna biex naraw il-qagħda vera tiegħi u tiegħek u tad-dinja madwarna. Il-dinja, il-bniedem u ħażin u fajnejn Alla u abominabbli. Hija xhieda tal-ħażen tal-bniedem ukoll xhieda tas-sabar tal-Alla. Tas-sabar tal-Alla, tal-paċenzja tal-Alla. Alla issapporta 1500 sena ta' ħażen quddiem għajnejh. Minn Adam sa Noè. Alla li huwa ġust illi ma jistax għal-ħażen li l-ġustizzja tiegħu tiddomanda li l-ħażen ikun ikkastigat, Alla iżomm l-idejn tal-ġustizzja tiegħu u jħalli l-bniedem jgħix għalkemm ma kienx ħaqqu jgħix. 1500 sena. U minn meta Adam rrid ngħid Noè beda jibni l-arka. Sakemm lestija 100 sena għaddew. 100 sena ta' xhieda lid-dinja biex tindem, biex iddur lejn Alla. Noè kien predikatur, kien xandar tal-ġustizzja. U minkejja li kellhom dan il-bastiment stramp f'nofs l-art, minkejja l-kelma twissija li kien jagħtihom Noè, tafu kemm minnhom nidmu, kemm minnhom ġew biex isibu il-maħfra u ħina minn Alla. Kemm? Ħadd. Xhieda oħra ta' kemm hu ħażin il-bniedem, illi Alla joffrilu l-ħniena u l-bniedem jgħidlu ma rridix. Żomm għalik. U wara d-dilluvju, meta ta' lil Noè u liedu n-nisa tagħhom biex jerġgħu jibdew popolazzjoni ġdida ta' bnedmin, Alla kien jaf li se jerġa' jkun hawn id-dnub, għax il-qalb umana ili bniedem jitwieled midneb bħal missirijiet u bħal Adam fil-bidunet. Però Alla qal ma nerġax nisħet l-art minħabba l-bniedem għax il-ġibda ta' qalb il-bniedem hi ħażina sa minn żożidu, ġifieri ħaqqu jkun jerġa' meqrut il-bniedem imma jiena min issa nerġa' naqirdu. U din hija evidenza ta' kemm Alla qed juri sabar fi żmienna. 4500 sena ta' dnub quddiem 'għajnejn Alla u Alla mill-arka sal-lum jibqa'
iżomm idejh tal-ġustizzja u ma jikkastigax il-bniedem meta ħaqqu jkun ikkastigat. Iva sa żmienna Alla qed ikun paċenzjuż u jippermetti l-ħażen biex jagħti ċans lil bniedem jindem u jdur lejn Alla. Dilluvju wkoll evidenza tal-ġustizzja tal-Alla. Tal-ġustizzja tal-Alla. Jallimna li Alla u paċenzjuż għandu sabar, imma hemm ukoll limitu għas-sabar tiegħu. Hemm limitu. Jasal il-waqt meta Alla jgħidlek issa biżżejjed. Kellek kull opportunità biex tindem. Imma ma ndimtx. Issa huwa żmien li tkun iġġudikat. Diġà rajt x'jgħidu dak u x'jgħidu ieħor fuq il-dilluvju u ħafna apoloġiji u kif jista' jkun li Alla qeret il-bniedem kollu fuq l-art kollha tant eluf, tant mijiet ta' nies, uħud minnhom żgħar, xjuħ, nisa tqal, dan kollha jqerqu fid-dilluvju. U jippruvaw jaraw kif ħajjiskużaw lil Alla. L-aħwa ħadd minna hawnhekk m'għandu dritt li jgħix, għax aħna l-koll dnibna kontra Alla u l-koll ħaqna l-mewt. Il-fatt li Alla jippermetti l-bniedem jgħix għandha taffaxxinana, mhux li Alla jiġġudika u joqtol il-bniedem midneb. Dakinhar il-bniedem ħadak li ħaqqu u xejn iktar u xejn inqas. Alla qeret l-umanità u ma kien jistħoq ilha xejn aħjar minn hekk. Imma anke hawnhekk tibrilla l-grazzja tal-Alla, l-imħabba tiegħu. Għaliex naqraw kif Noe sab ħniena f'għajnejn il-mulej. Sab ħniena. U x-xogħol tal-ħidma tal-grazzja tal-Alla f'Noe hija evidenti meta jgħidlek illi Noe kien raġel sewwa u blaħtija fost in-nies ta' żmienu u Noe kien jimxi ma' Alla. Xirka ma' Alla, ħbiberija ma' Alla. Sema l-kelma tal-Alla, emnu li kellu jsir dilluvju, avolja għas kellu idea kif seta jkun li l-ilmijiet jiksu il-wiċċ tal-art kollha. Imma emmen. Ħafna llum ma jemnux avolja l-avveniment diġà seħħ huwa miktub fl-iskrittura. Imma jażlu ma jemnux. Noe emmen. Beża u beda jaħdem. Għal 100 sena sħaħ ħadem biex jibni dik l-arma. Alla wara grazzja miegħu billi ħaħsibu lilu l-familja tiegħu għal dik is-sena sħiħa meta kienu magħluqin ġo l-arka. U wkoll Alla wara grazzja miegħu billi għamel patt miegħu meta ħarġu mill-arka patt illi hu mhux se jerġa' jeqret id-dinja. Dak huwa patt ta' grazzja u l-aħwa jiena u intom qegħdin hawnhekk illum minħabba l-grazzja li Alla wera ma' Noe. Illi salva lilu u permezz tiegħu aħna nislu qegħdin hawn illum u Alla jippermettilna nibqa' ħajjin. U wkoll il-dilluvju xhieda tal-fedeltà tal-Alla kif qegħdin ngħidu Alla għamel dan il-patt illi żammu perfettament minn dakinhar sal-lum u jibqa' sakemm jirritorna l-Mulej Ġesu Kristu. U Alla, Ġenesi 9 vers 8, u Alla kellem lil Noe u lil liedu miegħu billi qalilhom u jien ara se norbot l-għaqda tiegħi magħkom u ma nisilkom warajkom u ma kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom, la safar il-bejjem salvaġġi kollha tal-art magħkom, ma kull min joħroġ mill-arka magħkom imqar ma kull bima fuq l-art. U nintrabad baqda magħkom. L-ebda ħlieqa ħajja ma terġa' tinqered bl-ilmijiet tad-dilluvju, lanqas ikun hemm dilluvju ieħor biex jarraq l-art. U qal Alla, dan hu l-elm tal-għaqda li se norbot bejni u bejnkom
u bejn kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom ma nisel għal dejjem. Qiegħed il-qawsalla tiegħi fi sħab u dan ikun l-elm tal-għaqda bejni u bejn l-art. Il-qawsalla hija is-simbolu, is-sinjal tal-fedeltà tal-Alla. U l-fatt li hemm sajf u xitwa, nar u lejl, żrieħ u ħsat, l-alternanza u xhieda li Alla qiegħed jippersevera f'din il-weda li għamilna. Ovvjament konxju li fi żmienna xi wħud ħadu l-kuluri tal-qawsalla u għamluha simbolu tar-ribeljoni tagħhom kontra l-ħallieq, ir-realtà tibqa' li sinifikat veru tal-qawsalla u li aħna nsegwu, aħna nemmnu f'Alla li huwa ta' kelmtu, Alla ta' fedeltà. Ġesu u l-Apostli tkellmu diversi drabi dwar l-arka ta' Noè, dwar id-duluvju. U tkellmu għal żewġ raġunijiet. Waħda biex jagħtu twissija u stedina lill-umanità u lilna li nemmnu hija ta' inkoraġġiment kbir. Noħduhom waħda. L-Apostlu Pietru jgħid hekk. Għax jekk Alla ma ħafrix li d-dinja qadima imma salvat minja min nies fosthom Noè li kien ixandar il-ħaq u ġieb id-duluvju fuq id-dinja ta' ħżiena, il-mulej jaf kif jeħles it-tajbin mit-tiġrib u jżomm il-ħżiena biex ikunu kastigati f'jum il-ħaq. Isemmi żewġ gruppi, it-tajbin u l-ħżiena. Il-grupp ta' tajbin huwa grupp żgħir, 8 min nies biss. Il-grupp tal-ħżiena huwa grupp kbir. Probabbli laħħaq mijiet ta' eluf jekk mhux ukoll miljuni ta' irwieħ. Però wkoll apparti li huma distinti minn xulxin, moralment u spiritwalment dawn ukoll għandhom destin differenti. Il-grupp iż-żgħir huma salvati, il-grupp il-kbir huma miżmuma għal-jum il-għadab biex ikunu ikkastigati. L-aħwa qatt ħassejtukom li aħna l-insara qegħdin tant ftit fin-numru. Fil-waqt li għandek dinja sħiħa hemmhekk ta' nies b'kulturi, b'reliġjonijiet differenti. Possibbli aħna biss it-tajbin. Dawk kollha qegħdin fil-ħażen, fl-isbal. Tallimt matul is-snin realtà waħda li il-verità ma hijiex determinata mill-vot popolari. Il-verità hi dik li jgħid Alla. Anke jekk il-bnedmin kollha tad-dinja kollha imeruh. U ngħid ħaġa oħra. Illi fil-waqt li inti tintegra sewwa f'soċjetà popolari bil-valuri mawġa tagħha u tħossok komdu hemmhekk meta jasal il-jum tal-ġudizzju. Inti ma tistax tistaħba fil-folla mill-ġudizzju ta' Alla fuqek. Frankament ma jimpurtanix jekk hix popolari jew le, jiena jimpurtani li nkun fil-grupp it-tajjeb fi Kristu ma l-aħwa insara l-oħra. Pietru jitkellem fuq hekk u jgħid l-ewwel nett għandkom tkunu tafu li fl-aħħar jiem jiġu nies kollha tmaqdir jgħixu skont ix-xewqat ħżina tagħhom u jgħidu fejn il-weda tal-miġja tiegħu, speċi intom insara dejjem tgħidu li ġej Kristu biex jagħmel ħaq. Fejni? Ara kemm għaddew snin, ma baqa' ma ġiex.
Għax mindu mietu mis-sirijietna jkompli jirraġunaw dawn in-nies, kollox għadu kif kien il-bidu tal-ħolqien. Xin bidel, ħajja ġejja u sejra l-istorja tal-bniedem hija dejjem l-istess. Tajt li ġej Kristu u ħajamel smewit ġodda u ġdida u hekk kastiga wejja. Dan huma ma jafux għax hekk iridu, għax hekk jaqblilhom, mhux għax ma semawx il-messaġġ, imma għax ma jridux ibidlu l-istil ta' ħajjithom, ma jridux jindmu, ma jridux iduru lejn Alla. Kuntenti fidlam jafġu fil-ħażen tagħhom. Dik ir-raġuni mhix kwistjoni ta' ma fehmux men intellettwalment, fehmuh, imma ma jridux jifhmu. Dan huma ma jafux għax hekk iridu li bil-kelma t'Alla ilhom hemm mismewit u l-art qamet minn ġol ilma u fl-ilma li bihom id-dinja ta' dak iż-żmien imarqa bl-ilma inqerdet. Żewġ veritajiet kbar li ġraw fil-passat, il-ħolqien u id-diluvju. U x'naraw illum? Illum, sasil il-min trid. Min jemmen li Alla ħala ismewiet u l-art? Le, illum it-tfal tagħna fl-iskola jiġu malma li dawn huma kollha proċessi naturali u l-eżistenza tal-univers għandu sinifikat jew għandu tifsira xjentifika, nistgħu ngħidu minn għalihom kif beda l-univers. Imma qegħdin ibarru lil Alla lil ħallieq mill-ħsieb tagħhom. U mbagħad ukoll jiġħdu l-fatt illi darba kienaw dilluvju globali li kisa wiċċ l-art kollha. Fil-bidu meta Alla ħalaq id-dinja kienet miksija bl-ilma fl-ewwel ġranet tal-ħolqien, imbagħad firet l-ilmijiet mill-art, jiġifieri telet l-art niżlu l-widien u kien hemm l-oċeani u kien hemm l-art. Fid-dilluvju l-art reġgħet inksiet bl-ilma. Imma huma jiġħdu dawn l-affarijiet. Avolja qegħdin jgħixu fuq ċimiterju ta' fossili li kienu mitfuna minn blat li kien imqiegħed mill-ilma miexi. Itla fil-quċċata tal-Everest, l-ogħla muntanja fid-dinja llum, u ħaffer u wara x'issib. Issib blat sedimentarju mqiegħed mill-ilma mimli fossili. L-Everest kienet taħt l-ilma darba. Però ma nistaġibx illi mhux fost dawk li mhumiex Kristjani dik nifhimha, imma fost dawk li huma Kristjani, Kattoliċi u Evanġeliċi, il-parti l-kbira ma jemnux illi kien hemm dilluvju li kesa l-art kollha. Dawn in-nies Pietru isejħilhom nies kollha tmaqdir li jridu jmaqdru il-kelma t'Alla il-ħallieq u s-Salvatur tagħhom. Li bihom id-dinja ta' dak iż-żmien imarqa bl-ilma nqerdet, imma s-smewiet u l-art ta' issa huma mirfuqejn bl-istess kelma u miżmumin għan-nar għal-jum il-ħaq u t-telfin tan-nies ħżiena. Il-kelma t'Alla li bdiet l-univers, li ħalaq bija l-univers u Alla qal u l-univers seħħ. Il-kelma t'Alla potenti li erdet l-umanità u l-dinja qadima hija l-istess kelma li twedna li jagħti jerġa' Kristu li jagħmel ħaq u dak li mhumiex fi Kristu se jkunu meqruda u mitfuqa fl-infern. L-istess kelma t'Alla tgħid ma kif jista' jkun u qed jibda jsaqsi mistoqsijiet imma kif jista' jkun l-ilma tela daqshekk floli min fejn ġie dak l-ilma kollu u fejn hija dak l-ilma kollu llum. U elf mistoqsija oħra u wieħed minnhom huma mistoqsijiet leġittimi bla dubju wieħed jista' jikkonsidrhom sew, però ħaġa waħda biss ngħid. Bħalma qal Ġesu lis-Sadduċej ta' żmienu sewwa ngħid aħna lilna biex nikkonsidrawha x'qallhom is-Sadduċej li ma kinux jemmnu fil-qawm mill-mewt. X'kienet ir-raġuni għalfejn ma kinux jemmnu? Għalilhom qegħdin tiżbaljaw għax ma tafux l-Iskrittura u lanqas il-qawwa t'Alla.
Probabbli qasbis rajtom kapitlu 6, 7, 8 u 9, jekk rajtom u fimtom iddeċidejt li dik hija esagerazzjoni, li din hija storja mitoloġika tipo Cinderella jew tal-allat tal-Griegi, sewwa, niżilta f'dak il-livell il-kelma talla, isa parabola. Però wkoll ma temmix fil-qawwa talla. Isma' jekk inti temmen li Alla bil-qawwa tiegħu ħalaq l-univers, taħseb li mhux kapaċi jeqret id-dinja b'dulluvju ta' ilma. U inti li tgħid li temmen li Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet, kemm il-katavru xjentifikament tista' tispjega li jqum mill-mewt? Ma jekk Alla kapaċi jqajjem li Ġesu Kristu minn bejn l-imwiet u tittama li jaqgħu qajjem lilna wkoll, dan huwa Alla li nemmnu fih, Alla omnipotenti, Alla li iva skont l-Iskrittura eret lid-dinja kollha b'sinjala għalina li qed ngħixu llum biex inkunu nafu li Alla jobgħod id-dnub u li Alla kapaċi wkoll fi żmien tiegħu jikkastigah. L-Apostlu Pietru jkompli jgħid f'post ieħor u jsemmi lil dawn in-nies li kienu jgħixu tal-ġenerazzjoni ta' żmien Noè u jgħid dawk li darba ma wabdewx. Meta s-sabar tal-Alla kien jistenna fi żmien Noè waqt li l-arka kienet qiegħda tinbena. Ma bdewx il-messaġġ, semgħuh imma ma bdewx. Li fija fl-arka ġifieri ftit, jiġifieri 8 min-nies salvaw bl-ilma jew mill-ilma. Salvaw taf għalfejn? Għax kienu fl-arka. Għax obdew lil Alla. U Pietru jagħmel analogija hawnhekk u jgħid u l-magħmudija li hija xbija ta' dan, speċi hemm paragun bejniethom, issalvana issa wkoll mhux it-tneħħija tal-ħmix tal-ġisem, imma bit-tweġiba ta' kuxjenza tajba lil Alla bil-qawma ta' Ġesu Kristu minn bejn l-imwiet. Araw il-paragun. Għandek il-kelma tal-Alla qed tixxandar fi żmien Noè. Uħud emnu, daħlu fl-arka, kienu salvati, oħrajn ma tawx każ, memnux, ġie l-ġudizzju u għerqu. L-istess ħaġa qed jiġri llum. Il-kelma tal-Alla qed tixxandar. Xi wħud jiġu u jidħlu fi Kristu. Meta tiġi l-ġudizzju fi Kristu ħajkunu salvati għax qegħdin fih għall-irdos tiegħu fil-waqt li dawk li jibqgħu barra minn Kristu jibqgħu ma jemmnux il-messaġġ, jibqgħu ma jagħmlux dik it-tweġiba ta' kuxjenza tajba lil Alla, dawn se jintilfu. Għandek l-għażla hija sempliċissima. Fi Kristu jew barra minn Kristu. Temmen jew ma temminx. U l-magħmudija tissinifika dan kollu l-unità tiegħek ma' Kristu fil-mewt u fil-qawmien tiegħu. Jekk inti tassew temmen. U kif Alla qajjem il-Ġesu Kristu minn bejn l-imwiet, hekk ukoll għad isalva lilek kompletament saħansitra l-ġisem mortali tiegħek, Alla jagħtih il-ħajja biex tgħix ma' Kristu għall-eternità. Il-Mulej Ġesu iżid punt wieħed ma' dak li qal l-Apostlu tiegħu Pietru, punt naħseb li huwa kruċjali u li ġalek taħseb. Li ġalek taħseb. Ġesu għalek. Imma dak il-jum u dik is-sija tal-miġja tiegħu, tar-ritorn tiegħu, ma jafhom ebda bniedem le lanqas l-anġil tas-sema ħlif missieri waħdu. Iżda bħalma kien fi żmien Noè, hekk tkun ukoll il-miġja ta' bin il-bniedem. Għax bħalma f'dawk il-jiem ta' qabel id-dulluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu, jingħataw żwieġ, sal-jum li fih Noè daħal fl-arka. U ma kienux jafu sa ma ġie d-dulluvju u ħadhom il-koll. Hekk ukoll tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Il-ħajja kienet għaddejja normali. Tissajjar u tiekol u taħsel il-platti u torqod u tqum u tmur għax-xogħol u tiżżewweġ u tmur it-tieġ tal-ħabiba tiegħek u jkollok it-tfal u trabbi familja, dik hija l-ħajja li jgħix il-bniedem f'dak iż-żmien. U hekk kullum. U hija dak il-predikatur dak tagħtix kasu. Dak tagħtix kasu dak. Imma mbagħad daqqa waħda tela sħab. Bidew jinstemaw l-ħsejjes ta' terremoti ma' kull imkien.
u bida ġej l-ilma. Hej, ħammur fl-arka. Tliftu ċans. Ma forsi Noe jiftaħli. Taf min għala għal-arka? Alla għala għal-arka. U la darba Alla jgħala il-bib, il-ċans tijek jintilef. Tajli huwa ħażin li tiekol li tixrob tiżżewweġ u trabbi familja żgur li mhux ħażin. Dan huma barkiet tal-Alla. Imma dawk huma l-ħnieniet tal-Alla li jammotija lilek biex jagħtuk opportunità biex tindem. Ħabib, titlifx l-opportunità. Dan huwa l-mument, dan huwa l-jum tas-salvazzjoni. Jasal dak il-mument, reġa' ġi Kristu, imbagħad ikun tard twisq. Imbagħad Kristu ma jkunx għalik iktar salvatur, Kristu jkun biss l-imħallef li jkundannak. Dini l-istedina, dini l-istedina. Twissija u stedina fl-istess ħin. Attent, titlifx l-opportunità, l-lum huwa l-jum tas-salvazzjoni. U għalina li nemnu, x'ħan jieħdu minn din l-istorja? L-għonet laħwa, eja nifmu xini s-sejħa tagħna f'din id-dinja, aħna bħal Noe. Aħna bħal Noe. Aħna rċivejna grazzja minn Alla, Alla kellimna, eja nemnu fih, eja nejxu bħalma għex Noe. Bil-fidi Noe, imarraf minn Alla fuq ħwejjeġ li kienu għadhom ma derux, imqanqal mill-biża lesta arka biex jisalva l-daru u li bija ikkundanna d-dinja u sar il-werriet tal-ħaq li jiġi bil-fidi. Bħala Abram emmen il-weda tal-Alla u kien madut lilu bħala ħaq, bħala ġustizzja, Abram kien iġġustifikat bil-fidi biss mingħajr l-opri tiegħu l-istess Noe. Noe kien iġġustifikat quddiem Alla rċieva il-ħaq li jiġi permezz tal-fidi. Imma l-fidi ta' Noe bħal fidi ta' Abram kienet fidi ħajja. Għax meta Alla lil Abram qallu biex imur u joffri lill-ibnu obda. U meta Alla lil Noe qallu biex jibni arka, xammar il-kmiem u beda jaħdem. Laħu aħna nemnu ejja wkoll naħdmu, nkunu ubbidjenti, din hija s-sejħa tagħna f'din id-dinja. U l-aħħar ħaġa, il-weda li Alla għamel u l-pat li għamel immedjatament wara d-dilluvju l-inna għandu sinifikat speċjali. Naqra mill-ktieb ta' Iżajja kapitlu 54 vers 7. Alla qed ikellem lill-poplu tiegħu jgħidilhom: Għal-ħin wieħed tlaqtek, iżda biħniena kbira niġbrok, fawra ta' għadab ħbejt għal ftit wiċċi minnek, iżda biħniena għal dejjem nitħassrek, jgħid il-feddej tiegħek il-mulej. Għax dan hu bħal l-ilmijiet ta' Noe għalija. Għax bħal maħlift li l-ilmijiet ta' Noe ma jitilgħux aktar fuq l-art hekk ħlift. Li ma narġax iżjed nadab għalik u lanqas inċanfrek. Għax il-muntanji jistgħu jitilqu u l-għoljiet jiteżżu, iżda l-imħabba tiegħi ma titħarrikx minn miegħek u lanqas ir-rabta ta' slim tiegħi ma titħarrek, jgħid il-mulej li jħenn għalik. Alla fil-fedeltà tiegħu qed jagħmilna weda. Qed jgħidilna bħalma jien wett li l-ilmijiet ta' żmien Noe qatt ma jerġgħu jarqu d-dinja u hekk seħħ. Hekk ukoll jiena qiegħed inwedek illi l-imħabba tiegħi u slim tiegħi ma jitilqu qatt minnek. Alla huwa fidil u dak li tagħna fi Kristu, dak li kisbilna permezz ta' Ibnu, il-paċi miegħu u slim ma' Alla, l-imħabba li tfur fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu, dawn huma tagħna għal dejjem, tajli kif taf, għax Alla tagħna huwa Alla ta' fedeltà. Ejja mela aħna wkoll nimxu bil-fidi u b'fedeltà ma' Alla, is-Salvatur tagħna. Amen.